Smajta ta' Johnny miskin. Min? Johnny ta' wara l-knisja. Johnny, le jaqaw. Waqa miskin u ħabat rasu mal-bankina. Ara, wadda sew? Naħseb weġġajna ġit l-abbonanza li. Ġit l-ambulanza ta' xejn. Dal-għodu wara qoddis ta' seba. Allami. Kull jum u disa seba, l-lum għamda xej ma niflaħ xara. Emmes jajta mela. Tlifna. Għana, Johnny. Ħammur tassal l-ħin. Affarijiet daw, wedġi Johnny. Wedġi Johnny. James, ma ġralu Johnny. Xieġralu? Huwa għandu kun feta rasu ktib. Għamillu għali? Ejja, tagħmel l qabel forġ ġew ġirja bieħ istrina baqgħu sejrin sa disptar bieħ. Il-kappillan kien hemm ukoll. La kappillan hemm kien mela baqa' miegħu sakemm ġiet l-ambulanza. Ammur, mela da Johnny. Taf li konti li nistennija. Xiex? Ġara? Johnny ta' wara l-knisja waqqa xi solar. U dak x'ma jaqax daqs kemm ferfex. Mit? Le, ma miċ, imma jgħat lajtiju. Miskin, mela kif ikolli ċansu mun nittawallu, dak ma kienx mill-lar. Le, ma naħseb lajtiju musta jħalluk tidħol taraħ. Mela ngħid xi ħaġa għal bżonnijiet tiegħu allura. Kollox jgħin. Miskin da Johnny wkoll. Iva, għandu jkun qed imutux. Ma nafx. Imma jgħid lajtiju. Qed tara mela vera qed imuti għax lajtiju min ikun wasal fl-aħħar ikun hemm. Smajti waqqa minn fuq il-knisja. Ara, di ma kontx nafa. Imma ngħid jien hemm fuq x'tela jagħmel. Forsi tela jirranġa l-pinnur jien naf daqs kemm ilu ġamjat. Min iġamja Johnny? Mhux Johnny, il-pinnur. Ara Johnny. Mela m'intix lajtiju. Lajtiju, għalix. Smajti waqgħet minn fuq Le, il-knisja. għafret fi xkilt ftar f'bankina. U l-ambulanza. Le, l-ambulanza ġiet għal-kalina degwara miskina dika ħassa ħażin juħirġa mill-qoddis. Attak tanqal. Naħseb, għax intilfet minn sensija u taġ kif bjadet. Isma' xkull Mela. waħda. Sadik ma qasanda 60 sena kellina. Smajt x'ġara. Kelina qed tmut. Fil-Grisba. Jien smajt li mietet fuq is-suntir. Jajdu kiena u raġel jgħixna ftit bibien il-fuq minn tal-gazzetta il-bisu fin ix-xommu jfuq mill-bot biex jżomm il-martu la branzetta. Jajdu kiena u raġel jgħixna kien tal-flus u benestant mill-kbar Alla jaħfirlu kem kien raġel sew miskin kultanti warrab sol tal-fqar darba martu tqum maħsuda f'nofs tal-lejl u għajr is-sodda kies ħamassi b'xejn imbagħad l-istorja intessit in-nies ħasbet li kien biet u tgħix kemm ivvinta u qlajiet u tgħix kemm talab l-arċipriet biex jinħafru lu id-dubiet u organizza ġabra żgħira għal ruħu. Jgħidu kiena u raġel jgħixna beda ħajja ġdida l-bot minn dawn familja oħra u anki identità mingħajr ma ħadd kien jaf il-verità darba martu tqum maħsuda f'nofs tal-lejl rikordju tiegħu fadal biss id-dejn imbagħad l-istorja intessit in-nies ħasbet li kien miet u tgħid kemm ivvinta qlajiet u tgħid kemm talab l-arċipriet biex jinħafru lu id-dubiet u organizza ġabra żgħira għal ruħu dwar ir-raġel li kien jgħix hawn li kulħadd ħaseb li kneb jew miet l-istorja nafa jien u issa int qisni żomm għalik dan is-sigriet.
Thank you.